40 sena tisħaq bl-attivizmu tagħha għall-ugwaljanza bejn is-sessi. Bdiet mix-xejn, iżda llum kulħadd jirrikonoxxi li kienet DMM u fuq qudiemnet. Rini Lajvira, llum kummissarju għall-promozzjoni tal-ugwaljanza, ingħatat l-unur tal-honoris causa mill-Università ta' Malta bħala rikonoxximent għall-ħidma tagħha fil-qasam tal-ugwaljanza. Il-Kummissarju Lajvira qalet li dan ir-rikonoxximent huwa mertu ta' diversi nies li flimkien magħha ħadmu biex jitru fis-seħħ drittijiet ugwali bejn in-nisa u l-irġiel. Saħqet kif ta' 28 sena kienet fajla li marret kontra l-kurrent. Il-mamma tiegħi ma ħadet biex xejn. Qalt li inti disgrace, disgrace għal ġel tiegħek, għax għalija kont qed inwaqgħu aċċajt fajnejn is-soċjetà li jiena qed noħroġ naħdem. Raġel tiegħi ma jkollux problemi ta' din il-kwalità. U għalhekk probabbilment żewġna għax konna naħsbu bl-istess mod. Snininu Rini Lajvira spiegat li l-mentalità kienet differenti u sansitra anki soffriet minn diskriminazzjoni għax kienet mara miż-żewġa. U kont nara tfajliet ħiġi mill-iskola blue level, għax għandi xaġa kontra tagħhom, imma jien kellafni tal-kwalifiki kien jieħdu x-xogħol huma u mhux jien għax jiena miż-żewġa. Iżda minkija li sfidi li ltaqgħet magħhom ma ħalliet l-ebda diskriminazzjoni taq tala qalba. Meta tkun qed taħdem f'dan il-qasam, inti trid ikollok dik xi ħaġa li inti jisnajdu you question the status quo. Illi dak li hemm madwarek u li inti tħoss li mhux għalik, inti tmur kontrih għax tajt isma' jiena m'iniex kuntenta hekk. Il-Kummissarju għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza qalet li sa 20 sena ilu għajla konna niddiskutu l-violenza u l-abbużi fuq in-nisa. Fil-waqt li ħarset lura biex timxi l-qudiem, Rini Lajvira qaltilna li llum hemm sfidi oħra biex l-ugwaljanza ikun prinċipju tassew imħaddan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.